xinu kommenti għak ukoll kiex doċċa kiesħa għal-Partit Laburista li tkeġġimat qabel jirriżenja Godfrey Farrugia. Fuq Godfrey Farrugia m'għandix kummenti x'nagħmel u kif dejjem qed inauguralu għall-futur. Kollega millek mistoqsija fuq Godfrey Farrugia għetlu li m'għandekx kummenti x'tagħmel, nifhem li riżenja tiegħu mill-Partit Laburista u l-fatt li jingħaqad mal-Forza Nazzjonali tħammarlek wiċċek u ġerek tistħitant li ma tridx titkellem fuqha, però jekk tippermettili ħanerġa' nsaqsik għaliex la jiena bħala ġurnalist u naqqas il-poplu hemm barra ma jaċċetta illi twieġeb li tgħid li m'għandekx kummenti x'tagħmel għaliex bil-fors għandek xi ħaġa tikkummenta dwar bniedem li inti sa xahar ilu iddeskrivejtu bħala ġenwin. Dal-bieraħ fil-mass meeting tal-Forza Nazzjonali qal li il-poplu għandu jibża biss jekk jitla l-Partit Laburista, mela kif jista' jkun m'għandekx kummenti, ġifieri nitolbok jekk jogħġbok tikkummenta dwar dak li qal Godfrey Farrugia fl-aħħar jiem. Mhux ħaniġi provokat li noqgħod nidħol f'battibek ma' Godfrey Farrugia li narġa' nawguralu għall-futur. Fimni, ma' Godfrey għandi relazzjoni miftuħa, nħossu li huwa persuna ġenwina, he speaks his mind.